Il-budget Ewropew ta' iżjed minn 2 biljun euro li Malta kisbet għas-snin 2021 u 2027 se jagħti garanzija ta' iktar xogħol għal ħaddiema Maltin u Għawċin. Saħaq dan il-Ministru għad-Dialogu Soċjali Carmelo Abela waqt li kienet jindirizza sessjoni ta' informazzjoni organizzata mill-MUSEC. Il-Ministru Abela saħaq li l-Gvern u sħab soċjali għandhom jibqgħu jaħdmu flimkien sabiex jibqgħu jiġu salvati l-impjiegi f'dan iż-żmien ta' pandemija. Appella li sħab soċjali sabiex jaraw li l-kumpaniji jżommu l-ħaddiema fl-impjieg hekk kif l-ekonomija ser tkun qed tirpilja. Saħaq li bħala Unjoni Ewropea kif ukoll bħala pajjiż għandna nimmiraw għad kabir ekonomiku ninvestu aktar inkluż setturi ġodda bħal dawk diġitali u l-ekonomija l-ħadra u mhux immorru għal miżuri ta' awsterità. Fejn jidħol in-nuqqas ta' xogħol pajjiżna ikkontrolla il-numru ta' persuni li kienu qed jirreġistraw għax-xogħol. Qed naraw anzi li fejn ħadd ieħor qed ikollu żieda ta' 0.4% anki fil-qatt f'pajjiżna qed ikollna tnaqqis ta' 0.4%. Dan ifisser li huwa importanti li nkomplu naħdmu flimkien bħala gvern, bħala sħab soċjali biex iva nipproteġu x-xogħol, nipproteġu l-ħaddiema tagħna. Il-Ministru Carmelo Abela semma l-qbin storiku li laħqu ftit tal-ġimgħat ilu l-mexxija tal-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea. Bil-Prim Ministru Robert Abela innegozja pakkett ta' 2 biljun u 250 miljun euro għal Malta għas 7 snin li ġejjin. Qal li dan huwa budget storiku u bla preċedent għaliex permezz tiegħu ser jiġu garantiti aktar impjiegi u reżiljenza f'diversi oqsma fosthom is-saħħa u l-rkupru ekonomiku sostenibbli. Il-Ministru Carmelo Abela faħħar il-ħidma tal-MUSEC li xogħla huwa li tressaq il-fondi qrib in-nies billi tkun ta' spalla għal diversi entitajiet bħala qdiet mhux governattivi u kunsilli sabiex japplikaw għal fondi. Mill-bidu tas-sena s'issa diġà ġew sottomessi ftit aktar minn 75 applikazzjoni permezz tal-għajnuna tal-MUSEC.